Fil-21 ta' Novembru ta' s-sena l-oħra dak li kien il-Ministru ta' Trasportu l-Lumbek Bencher Laburista Aaron Farrugia kien qalilna li l-Gvern ta' Bela kien ħadd talimiet neċessarji biex jikkontrolla u jtaffi traffiku waqt l-organizzazzjoni tal-avveniment Sigma. Iżda jew ma ħallix handover lis-suċċessur tiegħu il-Ministru Chris Bonnet jew fil-verità l-Gvern tal-Labor ma tgħallem assolutament xejn. Dan għaliex is-suwi għal sena oħra reġgħu spiċċaw fuq da sħiħa ta' traffiku. Din il-ġimgħa tiġi organizzata Sigma fil-binja fejn kien hemm ix-ship building tal-Marsa, eżatt fil-qalba tar-rotta li taqgħet nofsinhar man-naħa ta' fuq ta' Malta Triq li għall-bosta Maltin hija waħda inevitabbli biex immorru minn u lejn id-dar. Se ngħidlu Aaron Farrugia li għal xi raġuni għadna sal-lum ma nafux għal fejn il-Prim Ministru Roberta Bela il minaħ mill-kabinett kien qal lill-ġurnalisti illi l-awtoritajiet ħadu lezzjoni wara l-konferenza tal-iGaming ifriża totalment traffiku. It-talimiet kemm l-organizzaturi ma wkoll mill-forzi tal-ordni tagħna ħaduhom jafu x'jista' jsir aħjar din id-darba u m'għandhom ħsieb li jerġgħu jagħmlu l-istess konferenza sena d-dieħla fl-istess post, naħseb li hemm ħafna homework xi jsir biex nevitaw it-traffiku li kellna f'dawn il-jiem. Madana kollu r-reazzjoni tan-nies kienet waħda inevitabbli konsegwenza tas-sieħat li esperjenzaw fit-traffiku u diversi persuni li jagħmlu kuntatt ma' Netnew spjegaw illi l-konġessjoni kienet waħda tal-biża'. Minn għamel satejn u nofs fit-traffiku mill-Belt Valletta sa Ħażabbar, minn spiċċa jserraħ bżonnietu fil-karozza stess minn qabdu attakk ta' paniku u minn telef appuntament għand it-tabib. Bosta kienu dawk li kummentaw ukoll fuq il-medja soċjali, partikolarment kummenti li spikkaw kienu dawk li saru taħt l-artiklu ta' Super One fejn ngħad li Transport Malta kellhom pjan biex jiġi kkontrollat it-traffiku. Min jisħaq li issa x-xeba bil-medjokrità waqt li hu tsaħ u li ma jafux x'inhu ma jgħidu bil-korla fil-kummenti tibqa' ekwivalenti għal dik ta' senilu. Tant illi għaddew 12-il xahar u l-problemi ippersistew. Aktar tard matul il-ġurnata l-Ministeru għat-Trasport tkellem għal-Gazzetta Times of Malta fejn stqarr illi il-kontroll ta' traffiku ħadem perfettament fiż-żona tal-Marsa. Kull saħaq il-Ministru Chris Bonnet fil-Parlament. Netnew staqsal l-istess Ministru kif senilu il-Gvern għal illi ħal lezzjonijiet u din il-ġimgħa spiċċaw koppi. Bi Chris Bonnet jisħaq illi hu qatt ma qal illi m'hawnx traffiku. Botta ċara u tonda għal MP Laburista Daniel Attard. Ngħidu ra xi traffiku żdied, jiena irid nara studju dwar kemm it-traffiku fil-verità żdied. Qatt ma qatt illi ma kenniex traffiku, qatt ma ħanajdax min isin sensittiv. U fil-waqt illi s-sokta bl-attaki partiġani biex jipprova jaħrab milli wieġeb, meta nsistejna biex joffri soluzzjoni il-Ministru ħarab milli jirrispondi lanqas b'sempliċi apoloġija illi issa tissir sinonima mal-membri tal-kabinet ta' Bela. In-nies iridu jaslu d-dar, Ministru. Jiġifieri xorta, min għamlu satajju nofs il-bieraħ biex waslu. Konċarmi jak Francesco, naħseb kont naħseb għadlek biżejjed. Thank you. Francesco Catania, Net News.